Kmieni l-erba' filgħodu dwitt l-aħbar li Rita Ellul instabet mejta f'Għawdex fil-fatt mietet f'Gata. Stqarrija tal-Pulizija qalet li l-mewt tal-mara ta' 49 sena qed ikun investigat bħala omiċidju wara li l-awtopsja konkludiet li l-mara mietet f'Gata. Brabta ma' dan il-qtil il-Pulizija resqet quddiem il-qorti ta' Għawdex raġel ta' 30 sena mill-Ghana. Lawrence Abina der dieħel il-qorti fiċ-Ċittadella kmieni wara nofsinhar eskortat mill-Pulizija. U wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u l-avukat difensur ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Bridget Sultana, il-prosekuzzjoni spjegat kif il-każ seħħ is-sibt li għadda l-ħabta ta' nofsinhar meta l-Pulizija ġiet informata li Rita Ellul instabet mejta f'residenza fit-Triq Dun Franġisk Mizzja Insielem. L-investigazzjoni tal-Pulizija tal-Iskwadra tal-Omiċidji flimkien ma' dawk tad-distrett waslu għall-arrest tar-raġel. Il-Maġistrat rat l-akkużi miġġuba kontra l-imputat u qalet kif għal dawn l-akkużi jista' jeħel sa omor il-ħabs. Abina għalli jaħdem bħala xufier. Fl-awla kien hemm preżenza kbira ta' pulizija kif ukoll għat-taqraba tal-vittma. Dr. Joseph Grek, l-avukat difensur ma kontestax il-validità tal-arrest. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri deru għal-familja tal-vittma. Intant eżatt qabel l-akkużat ressa l-qorti għamet kommozzjoni fuq il-vapur ta' Għawdex, dan kif persuni mifhuma l-huma qraba tal-vittma lemħu lill-akkużat fil-karozza tal-pulizija u ippruvaw jersqu lejh. Is-sitwazzjoni ġiet ikkontrollata minn uffiċjali tal-pulizija.